Sejjer tara mid-Dan versus San? Ejwa. Mela, jekk trid nistantik żewġ biljetti, kull ma trid tagħmel huwa tagħżel hawnhekk għandna dan l-ispeċi ta' ilma bis-sardin stażel min minnhom ħajjixorbu. Ja. Tal-5, 1, 2, 3, 4, 5. Inti. Sorry, ma. Jiena naħseb li da s-senjura hawnhekk ħaqqu jirbaħ il-biljetti bis-saħħa ta' dan li xejn mu qiegħed sewa bħalissa. Grazzi, għandek żewġ biljetti hawnhekk. Thank you. Thank you.